Bdew l-istudji f'qiegħ il-baħar li se jipprovdu t-tarif meħtieġ biex titfassal l-aħjar u l-aktar rotta sigura għat-tieni interconnector. Dan kif salpa mill-port il-kbir il-bastiment Urbano Monti li se jkun qed janalizza kurituri ta' 600 metru fir-rotta proposta għat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija. Il-manager ta' Diviżjoni Teknika tal-Kumpanija Governattiva Interconnect Malta, l-Inġinier Joseph Vassallo, spjega li t-tieni interconnector se jkun qed iżid is-sigurtà tal-provista għad-domanda għall-enerġija tal-lum u tal-futur, filwaqt li se jipprovdu wkoll ir-riserva ta' kapaċità meħtieġa biex taħseb għall-intermittenza fil-produzzjoni tal-enerġija b'sorsi rinnovabbli. L-interconnector għandna bżonnu għal l-ħagġ biex konna sigurta ta' supply, il-domanda f'Malta dejjem qed tikber, din is-sena ħadet spinta kbira ħafna l-qudiem ukoll, u jekk ma jkollniex iktar sorsi ta' enerġija maħniex se nkunu kapaċi nlaħqu mad-domanda. Ir-rotta li jażal dan il-bastiment testendi madwar 100 km minn Baħar iċ-Ċaq sa Marina di Ragusa fi Sqallija. Il-fond massimu ta' il-baħar ta' din ir-rotta mistenni jkun ta' 160 metru. L-istudju huwa kruċjali biex jipprovdi wkoll informazzjoni meħtieġa biex jiġi installat l-interconnector f'il-baħar bl-aħjar sistema ta' protezzjoni. L-Inġinier Vassallo spjega li Interconnect Malta iddiżinja din ir-rotta biex jiġu evitati żoni ta' importanza ekoloġika kif ukoll żoni ta' bunkering tal-akwakultura tas-sajt u ta' tkarkif żoni turistiċi u żoni ristretti oħrajn. Fl-istess ħin ukoll ridna nżommu il-bogħod kemm jista' jkun mis-submarine cable tal-ewwel interconnector. U kellna ġifieri dawn il-bosta parametri li ridna nżommu magħhom u issa beda x-xogħol ta' surveying ta' dik ir-rotta. L-inġinier spjega wkoll li x-xogħlijiet ta' stħarriġ irripixxat fi Sqallija bdew il-ġimgħa li għaddiet permezz ta' bastiment iżgħar filwaqt li l-istudju irripixxat f'Baħar iċ-Ċaq se jibda dalwaqt. Jekk it-temp jippermetti l-istħarriġ il-barra mix-xatt se jkompli sa nofs Ottubru. Il-kuntrattur imbagħad se jkun qed jagħmel l-analiżi tal-informazzjoni u jlest ir-rapporti meħtieġa. Dan l-aħħar Interconnect Malta ħarġet ukoll sejħiet għal offerti oħra, fosthom għad-diżinn tal-inġinerija front-end feed ta' dan il-proġett u għall-istudju dwar l-impatt ambjentali.